المالتي لاشار سنة الفهيم مسميخ ليفل ويهت واثنين بونجو نطلبكم باش تكتبوا اسمكم كنيومكم والكلاسي في البوست بروفدود في الكارتة قديمكم عندكم فتيت هين باش تراو لزرشيتسي كلها اللي تريدو تهدمو Issa, waqt li taraw filmat, se tisimaw is-silta kollha għall-ewwel darba. Waqt li qed tisimawha tistgħu twieġbu l-mistoqsijiet u tieħdu xi noti li jistgħu jgħinukom. Is-silta ser terġgħu tisimawha darb'oħra aktar tard. Meta nkunu se naslu ħdejn it-terminus tal-karozzi tal-linja fir-Rabat Għawdex, nilmħu żewġ monumenti. Wieħed qiegħed ifakkar personaġġ ferm magħruf f'Għawdex u ieħor huwa mafkar modern. Il-mafkar li hemm quddiemna huwa dak li qiegħed ifakkar lil George Pisani, poeta u kittieb. George twieled ir-Rabat Għawdex fl-1909 u ingħata l-ewwel edukazzjoni tiegħu f'Għawdex stess. Aktar tard huwa daħal membru tal-Ordni tal-Kapuċċini fejn kompla jistudja l-filosofija teoloġija u letteratura klassika. Wara li ħareġ mill-Ordni tal-Kapuċċini, beda jaħdem ma' ġurnal lokali. Aktar tard spiċċa wkoll editur tat-taqsima letterarja tal-ġurnal Il-Berqa. Fl-1935 huwa kien laħaq bħala l-ewwel għalliem tal-Malti għal Għawdex. Il-ħidma tiegħu fl-edukazzjoni kompliet anke wara t-Tieni Gwerra Dinjija, għalkemm huwa kien involut ukoll f'xogħol mal-gvern koloniali.
George Pisani kien involut f'diversi jaqdiet kulturali kif ukoll dawk letterari u l-ħidma tiegħu kienet kontinwa. Barra minn hekk kompla jikteb kemm poeżiji kif ukoll kitbiet letterari oħra. Uħut mix-xogħlijiet tiegħu ġew tradotti f'lingwi oħra. Magħruf bħala l-poeta taż-żożija, Pisani kien ingħata midalja għall-qadi tar-Repubblika fl-1992. U 5 snin wara ingħata ġieħ il-Belt Victoria mill-Kunsill Lokali tar-Rabat t'Għawdex. It-tieni mafkar li naraw f'dawn l-inħawi huwa interessanti u naturalment huwa ferm differenti minn dak li semmejna s'issa. L-isem li ingħata huwa dak tat-tfulija u l-isem huwa ferm adattat. Naraw statwa ta' tifla qiegħda tiġri wara n-numru ta' tjur. Min jaf kemm il-darba naraw tfal imorru jiġru wara xi ħamiema u jaħsbu li sejrin jaqbduha. U dan il-mafkar qiegħed tifakkarna f'dawn il-mumenti ta' tfulija li kulħadd għadda minnhom. Mumenti li kienu mimlija moviment kif jurina dan il-mafkar. Dan huwa xogħol ta' Antoine Paul Camilleri li kien inawgurat fl-2013. Antoine Paul Camilleri, l-iskultur, jaħdem ħafna f'materjal modern. Ix-xogħlijiet tiegħu huma mimlija ħajja u moviment, kemm dawk li huma kbar kif ukoll oħrajn ta' daqs ferm iżgħar. Antoine Paul twieled f'familja artistika u l-ewwel taħriġ tiegħu kien mingħand missieru, il-bravu Antoine Camilleri. Ma' żmien beda jitħarreġ ukoll fl-iskultura bl-influenza ta' Gabriel Caruana. Illum il-ġurnata, Antoine Paul għandu diversi xogħlijiet fil-privat, kif ukoll pubbliċi u anke fi knejjes. Din ir-rokna tar-Rabat, li hija mimlija attività, hija mżewqa b'dawn iż-żewġ monumenti, ferm diversi. Monument li jfakru personaġġ marbut mal-letteratura u mafkar li joħodna lura lejn it-tfulija.
Waqt li se terġaw tisimgħu għat-tieni u l-aħħar darba s-silta, tistgħu tkomplu taħdmu. Meta nkunu se naslu ħdejn it-terminus tal-karozzi tal-linja fir-Rabat Għawdex, nilmħu żewġ monumenti. Wieħed qiegħed ifakkar personaġġ ferm magħruf f'Għawdex, u ieħor huwa mafkar modern. Il-mafkar li hemm quddiemna huwa dak li qiegħed ifakkar lil George Pisani, poeta u kittieb. George twielet ir-Rabat Għawdex fl-1909 u ingħata l-ewwel edukazzjoni tiegħu f'Għawdex stess. Aktar tard huwa daħal membru tal-Ordni tal-Kapuċċini, fejn kompla jistudja l-filosofija, teoloġija u letteratura klassika. Wara li ħareġ mill-Ordni tal-Kapuċċini, beda jaħdem ma' ġurnal lokali. Aktar tard spiċċa wkoll editur tat-taqsima letterarja tal-ġurnal Il-Berqa. Fl-1935 huwa kien laħaq bħala l-ewwel għalliem tal-Malti għal Għawdex. Il-ħidma tiegħu fl-edukazzjoni kompliet anke wara t-tieni gwerra dinjija, għalkemm huwa kien involut ukoll f'xogħol mal-gvern koloniali. George Pisani kien involut f'diversi għaqdiet kulturali kif ukoll dawk letterarji, u l-ħidma tiegħu kienet kontinwa. Barra minn hekk kompla jikteb kemm poeżiji kif ukoll kitbiet letterarji oħra. Uħut mix-xogħlijiet tiegħu ġew tradotti f'lingwi oħra. Magħruf bħala l-poeta taż-żożija, Pisani kien ingħata midalja għall-qadi tar-Repubblika fl-1992 u ħames snin wara ingħata ġieħ il-Belt Victoria mill-Kunsill Lokali tar-Rabat Għawdex. It-tieni mafkar li naraw f'dawn l-inħawi huwa interessanti u naturalment huwa ferm differenti minn dak li semmejna s'issa. L-isem li ingħata huwa dak tat-tfulija u l-isem huwa ferm adattat. Naraw statwa ta' tifla qiegħda tiġri wara n-numru ta' tjur. Min jaf kemm il-darba naraw tfal imorru jiġru wara xi ħamiema u jaħsbu li sejrin jaqbduha. U dan il-mafkar qiegħed tifakkarna f'dawn il-mumenti ta' tfulija li kulħadd għadda minnhom. Mumenti li kienu mimlija moviment kif jurina dan il-mafkar. Dan huwa xogħol ta' Antoine Paul Camilleri li kien inawgurat fl-2013. Antoine Paul Camilleri, l-iskultur, jaħdem ħafna f'materjal modern. Ix-xogħlijiet tiegħu huma mimlija ħajja u moviment, kemm dawk li huma kbar kif ukoll oħrajn ta' daqs ferm iżgħar. Antoine Paul twielet f'familja artistika u l-ewwel taħriġ tiegħu kien mingħand missieru, il-bravu Antoine Camilleri. Ma' żmien beda jitħarreġ ukoll fl-iskultura bl-influenza ta' Gabriel Caruana. Illum il-ġurnata, Antoine Paul għandu diversi xogħlijiet fil-privat, kif ukoll pubbliċi u anke fi knejjes. Din ir-rokna tar-Rabat, li hija mimlija attività, hija mżewqa b'dawn iż-żewġ monumenti, ferm diversi. Monument li jfakru personaġġ marbut mal-letteratura u mafkar li joħodna lura lejn it-tfulija. Issa baqalkom ftit ħin biex tlestu u tirrevedu l-eżerċizzji kollha tal-eżami tal-fejn mismih.
Il-ħin tal-eżami għadda. Jekk joġobkom, ifqum il-kitba u se jinġabru l-karti. Grazzi.